allura inti qed tkisser. Qed tkisser. Jekk qed tinqeda bl-affarijiet tal-egoizmu tiegħek, inti tkisser ix-xbija ta' Alla fuq dil-art. Il-Knisja l-Murej jrid jagħmilha x-xbija sabiħa tiegħu. Bla ebda tiknixja kif jgħidilna l-Ktieb tal-Apokalissi. Irridu nistaqsu eżistiji fil-profond kemm il-appostolat tagħna qed ikun appostolat ta' mħabba. B'appostolat tal-imħabba nifhem illi l-poġġu l-imħabba fiċ-ċentru dak li nagħmlu illi l-persuni mhux nippruvaw nibdluhom, ifmuni. Mhux nippruvaw inbellawlhom il-Kristu, ifmuni tajjeb. Imma kemm qed nippruvaw li l-persuni nħobbuhom u fl-imħabba tagħna ikunu jistgħu xi darba jiskopru l-imħabba ta' Ġesu li qed jaħdem fija u fik bħala Nisrani. Jekk le eżistijej, allura qed nippruvaw inwasslu l-Kristu barra minna nfusna. Qed nippruvaw nbellaw in-nies il-Ġesu it-talim tiegħu u ħafna drabi jispiċċa xi ħaġa għarida. Tispiċċa xi ħaġa ta' x'għandek x'tagħmel u x'm'għandek x'tagħmel, ta' x'inhu tajjeb x'inhu ħażin, imma huwa ħieles mifrut mill-esperjenza tal-imħabba tagħna bħala nsara li rridu natrasmettuha lin-nies. U ovvjament li toqgħod tgħid in-nies x'inhu tajjeb u ħażin x'għandhom u x'm'għandhomx jagħmlu, ħajiddejqu u ħajjarawha diffiċli u jarqulek ħallek. Imma l-bniedem li jesperjenza l-imħabba mbagħad ikun qalbu miftuħa biex jilqa' tassew x'inhu dak it-tajjeb u x'inhu l-ħażin, x'għandu jirranġa x'm'għandux jirranġa fil-ħajja tiegħu. Ftakru li Ġesu lilna l-ewwel ħabna qabel ma talabna biex nibidlu. Ġesu l-ewwel ħabbek. U hekk iridu nkunu aħna bħala Knisja sistijej. Fil-waqt li ċertament ma nistgħux nagħmlu kompromessi bejn dak li hu tajjeb u ħażin u Knisja ma tista' qatt tal-ħalqa quddiem realtà ħażina quddiem realtà ta' dnub u dak li ħażin tgħid li hu tajjeb qatt ma tista' tagħmilha. Imma waqt li bħala Knisja, bħala poplu ta' Alla fuq dil-art, bħala xbija ta' Alla fuq dil-art, inwasslu l-verità tiegħu, il-verità tiegħu ma nistgħux nifrduha mill-istess imħabba tiegħu. Jekk aħna ħanxandru biss il-verità dak li hu tajjeb u ħażin, allura se nkunu biss Knisja li tikkundanna u Knisja li tippremja. Imma r-realtà tagħna tkun Knisja li tagħmel il-verità fl-imħabba kif jgħidilna San Ġwan. Allura iva, pjuttost l-imħabba tagħna titissir iċ-ċanfira ta' dnub fil-bniedem. L-imħabba tagħna tkun il-karba wajta favur il-verità. L-istess attitudni u azzjonijiet ta' mħabba tagħna li jiksfu l-inganni, l-ħażen. Eżistijej, hija din il-bidla tal-mentalità fil-Knisja bħala nsara. Meta qed ngħid Knisja żgux qed ngħid tal-istituzzjoni, ta' ġifieri għan-nies li qegħdin imexxu fil-Knisja. Il-Knisja jiena u inti aħna l-poplu tagħna flimkien mar-Reja Spiritwali maqudin mal-Papa. Dik il-Knisja. Għandna bżonn din il-midla, din il-konverżjoni x'jista' jkun matul is-snin, matul iż-żmien daħlu idejat oħra. Jitlu ċerti attitudni u arja ta' dominanza. Tista' tidħol anke arja ta' supervja fil-ħajja tagħna sistej. U reċentament il-Papa f'Pentekoste għadu għalinna kemm għandna bżonn nieħdu arja friska u arja tajba. Mhux biss l-arja nieħdu bil-pulmuni tagħna tal-ambjent, imma anke l-arja spiritwali aħna fiha. Tkun arja ta' mħabba. U din l-arja ta' mħabba tibda propju fil-Knisja. Eżistijej. Meta il-Papa darba kien qal speċi ta' bżonn jidħol anka nifġdid fil-Knisja, wara Konċilju Vatikan it-tieni, imma huwa propju dan nifġdid, dan t-tiġdid. Kemm aħna qegħdin insiru komunjoni, komunità ta' mħabba u kemm aħna bennija ta' din l-imħabba eżistijej. Ċertament hija realtà ibsa u hija sfida. Darbohra nkompli nitkellem anke fuq din l-istess realtà. Qed nitkellmu fuqha kif ħanibnu biex ħanibnuha din il-komunità ta' mħabba eżistijej. Però llum xtaqt li nifhmu din. Il-fidi tagħna falla Trinità tagħmel differenza kbira għal ħajja umana u nisranija tagħna. Għax li aħna nemmnu falla li fih nifsu komunjoni ta' mħabba jfisser li aħna irridu narfu li aħna parti minn komunità u li rridu nibnu din il-komunità. Ma tistax tkun nisrani waħdek. Jina bħala reliġjuż ngħix f'komunità reliġjuża li rrid nagħti is-sem tiegħi biex nibni dil-komunità ta' mħabba. Is-saċerdot irid jagħti is-sem tiegħu biex jibni dil-komunità ta' mħabba fil-parroċċja fejn jaħdmu. Il-koppja miż-żewġa tagħti is-sem tagħha li tibni komunità ta' mħabba fil-familja. L-istess iridu jagħmlu l-liet. Imma din il-missjoni tagħna bħala Knisja li nibnu wkoll komunità ta' mħabba fid-dinja. U din il-mħabba titirrifletti mhux kif jiena nħobb imma kif il-Mulej jħobbna. Il-kwalitajiet tal-imħabba ta' Ġesu konna ċans nirriflettu anke fuqhom l qudiem. Ma ċertament dak li enfasizzajt illum hija li Ġesu jibda billi jħobbna
u mhux billi jibdilna. U jekk irridu aħna il-lum inwasslu il-Vanġelu ta' Ġesu, il-nwasslu l-aħbar it-tajba lill-poplu tal-lum, il-nwasslu l-Kristu, nuru l-immaġni tal-Trinità verament id-dinja ta' żminietna. Irridu nibdew mhux billi nibdlu n-nies, ma billi nħobbuhom, billi nagħtuhom mhux l-imħabba tagħna, li ħafna drabija limitata, li ħafna drabija marida, li ħafna drabija mweġġa, però l-imħabba tagħha li tfejjaq l-imħabba tiegħu tiegħek sabiex permezz tiegħu tiegħek il-mulej jkun jista' jħobb u jilħaq tant nies illum. Kif għamel permezz tal-Madonna. Il-Madonna lek hija l-Immakulata. Għaliex fija m'hemmx id-dnub, fija tammar l-imħabba perfetta, l-Ispirtu Santu. Li San Pawli jgħid l-Ispirtu tal-Alla ġie msawwa fi qlubna permezz tal-imħabba. L-imħabba tal-Alla ġiet msawba fi qlubna permezz tal-Ispirtu Qaddis. Littra Romani kapitlu 5 vers 5. Marija li mtliet dal-Ispirtu Santu f'Nazaret meta direr l-Arkanġel Gabriel tibqa' mimlija bih u kif kienet maquda mal-apostli fiċ-ċenaklu titlob għalihom ħajrċievu dal-Ispirtu, il-Madonna tkun maquda magħna bid-diversi interventi tagħha u bit-talba ta' Rożarju sabiex aħna ddum ukoll nimtlew b'dan l-Ispirtu ta' mħabba ħalli noħolqu din il-komunità ta' mħabba li jiġbiha ta' Alla fuq din l-art illi l-Knisja. Jekk nagħmlu dan, il-mulej naslem. Il-mulej ma'kom u miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen.